L-Ermalta kienet laħqet kretzit tajru plani minn il-kumpanija tuj biex jintużaw fil-ġurnata tal-istrajk tal-bdoti. Strike li zdat xassar t-letjim għabel ma kellu jisir, wara illi l-assoċazzjoni li t-rapprezenta l-bdoti l-Alpa, kella laqma l ministru Gonzi li damet għaddeja kważi t id depozitu li l-Air Malta l ħarġet fuq daw l-aeroplani aktarx l depożitu ta' eluf gbar ta' euro. Fil-ġranet li għaddew seħħaw manuvri biex jinħono id-dritt tal-istrajk, fostom protest ġudizzjarju firmat mill-avukati Viktor Xere u John Bonello fissem madwar 60 ħaddim tal-Air Daw zammew il-Lalpa membri taħħa responsabli għad-danni li setaw sofru jekk l irmalta jek Malta ti kollassa minħabba l-istrajk, illi -li kien ippjanat.